A Glimpse into Giuseppe's World. L-ewwel ġebra ta' poeżiji ta' Giuseppe Camilleri tifel bl-awtiżmu li ma ċedix għal kundizzjoni u dawwar sfidi biex jikkomunika f'opportunità kreattiva. Minkejja li ma jikkomunikax bil-fom, Giuseppe Zazuhawci kiteb 20 poeżija li ġabar fi ktieb ta' poeżiji. Giuseppe Pamela fisret kif blajnuna ta' teknoloġija u dedikazzjoni tal-familja, l-edukaturi u l-Malta Trust Foundation. Vjaġġ li der impossibbli sar possibbli. Għal dan l-aħħar 5 snin, Giuseppe tgħallem kif juża letterboards li mbagħad wasal ukoll biex jitgħallem kif juża id-device illi bihom tul dan il-vjaġġ kiteb 20 poeżija li bihom jesprimi dak li jkun qed iħoss għal ta' madwaru kif ukoll jaqsam magħna dak kollu illi jkun qed iħoss meta jgħaddi minn sitwazzjonijiet li tfal bħalu jgħaddu. Waqt it-tnedija tal-ktieb, il-President ta' The Malta Trust Foundation, il-President Emeritu Mary Louise Colera Preka qalet li permezz tat-talent tiegħu Giuseppe wara li l-iskiet jista' jitkellem. U meta jitkellem iqanqal lil kulħadd. Qalet li Giuseppe fakkarna verità sempliċi imma profonda li kull tifel u tifla għandhom vuċi li jistħoqilhom jinstemaw. Evidenza ta' meta żagħżugħ, tifel, tifla li jkollhom is-support misħoq u propju kemm mill-familja imma kif ukoll mill-allima u l-lessis kemm jistgħu jimxu quddiem. Il-Ministru għal-Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri qal li permezz tal-poeżiji, permezz tal-ħsieb u tal-mod kif irnexxielu jikkomunika. Iż-żagħżugħ ikkomunika li jkumplementa d-dinja dak li jħoss, dak li jixtieq u dak li jistenna mingħand is-soċjetà. Fisser kif din l-inizjattiva hija importanti kemm fuq livell personali minħabba l-opportunità li ngħatat lil dan iż-żagħżugħ u anke fuq livell usa bħala simbolu ta' kuraġġ li ntbagħat lis-soċjetà favur l-inklużjoni u biex isir dak kollu possibbli sabiex kull tifel u tifla, żagħżugħ u żagħżugħa ikollhom opportunitajiet biex javvanzaw, anki dawk li f'għajnejn is-soċjetà jitqisu bħala vulnerabbli. Huwa ħeġġeġ lill-ġenituri u dawk li jaħdmu jedukaw l-itfal sabiex ikomplu jresqu ideat u proposti minħabba li qal il-ħolm tagħhom jista' jagħmel differenza reali fil-ħajja tal-oħrajn.